U nilqakom għal servizz bid bissima Quids. U l-lum maħna għanna lil Tamara u għedin fħan tal-make-up. Għantik waħda diffiċli. Alright. Mela tiġi klijenta f'nofs is-sajf foundation nofsu vojt li kienet xtrat minn hawnhekk stess fix-xitwa u tgħidlek li tixtieq tibdlu għax mhux tal-kulur tagħha, ovvjament għax is-sajf. X'tagħmilha? Mela, ovvjament la tkun wasal f'nofsu ma nkunux nistgħu nibdluh. Li nirrakkomandala jew tagħmel naqa' bronzer, jew powder naqa' iktar skur biex ma taħlix il-foundation li jkollha. Jew inkella jekk tkun trid il-klijenta tkun tista' tażel xi ħaġa oħra naqa' iktar skura ħabba s-sajf. Allura inti qisek il-ftit tort illi għandha iddawwarula b'edukazzjoni ta' kif tista' tuża l-prodott aħjar. Eżatt. Tamara